Matul il-jum tas-Sibt tlaqqa l-uffiċċju elettorali fih dan il-Partit Laburista li ma' uffiċċju ankarigat mit-tmexxija tal-elezzjonijiet interni tal-Partit Laburista. Fuq l-aġenda ta' din il-laqgħa kien hemm punt fiss ir-riżenja ta' Joseph Muscat u tħejjija għal elezzjoni interna li appjanata li ssir f'nofs Jannar, possibilment fit-18 tax-xahar. Din l-aħbar hija konferm oħra ta' dak żvelat minn Net News il-bieraħ, jiġifieri li fil-laqgħa tal-kabinett ta' bejn il-ħamis u l-ġimgħa Joseph Muscat tilef il-fiduċja tal-kabinett tiegħu. Sorsi interni fih dan il-Partit Laburista li tkellmu ma' Net News u konfermawna din l-aħbar spjegawna wkoll li qed jippreparaw ukoll għall possibilità ta' aktar minn elezzjoni interna waħda. Dan hekk kif huwa ċar li d-deputat mexxej tal-Partit Laburista Chris Fern se jkun wieħed mill-kandidati għat-tmexxija. Għalkemm Fern mhux il-favorit ta' Kastilja u għal-favorit tal-Partit Laburista, tant li fil-jum ta' riżenja ta' Keith Kembri, Konrad Mizzi u sospensjoni ta' Chris Cardona ħareġ minn Kastilja akkumpanjat mill-President u l-Kap Eżekuttiv tal-Partit Laburista. L-aħbar tal-bidu tal-preparamenti għall-elezzjoni interna toħroġ fl-istess jum li kandidata prospettiva oħra Miriam Dalli fuq il-medja soċjali tat indikazzjoni li hemm bżonn bidla fil-Partit Laburista waqt li kitbet li tinsab irrabjata u traduta. Għalkemm m'għamlitx referenza diretta għal dan, il-kummenti tagħha jaslu sigħat biss wara l-aħbarijiet li Joseph Muscat tilef il-fiduċja tal-kabinett u li mistenni jirriżenja fost pressjoni interna qawwija. Minn din l-elezzjoni u wara tibdil fl-istatut tal-Partit Laburista se jkunu jistgħu jivvotaw it-tesserati. Din kienet bidla li l-Partit Laburista għamel fl-aħħar snin iżda s'issa qatt ma uża.